L-eks Ministru Gorg Pullicino ammetta li l-proġett tal-pannelli fuq il-bjut ta' postijiet pubbliċi kien tal-Ministeru tiegħu, iżda fl-istess ħin ma rid jieħu r-responsabbiltà ta' ebda parti mill-proċess. Proċess li skont investigazzjonijiet tad-Dipartiment tal-Awditjar u l-Investigazzjonijiet Interni kellu qatt ta' nuqqasijiet. L-eks Ministru tkellem f'intervista ma' The Malta Independent li fija ipprova jiddistanzja ruħu mill-proċess li wassal biex pajjiżna se jkollu jħallas feed-in tariff li tiswa 16 miljun euro iktar minn kemm kien il-prezz tas-suq. Iżda meta affaċċjat bid-dikjerazzjoni li fl-aħħar mill-aħħar kien approva l-ftehim u kien kuntent bih, Pullicino wieġeb iva. Anke fl-istess nifs irrepeta li ma kienx hu li ddeċida l-feed-in tariff, Pullicino qal li sal-lum jibqa' jiddefendi l-għażla li saret. Matul is-sejħa l-offerti l-kumpanija li ħadet il-kuntratt ippreżentat ittra ta' bank li ma kienitx iffirmata. Għal Pullicino dwar dan għandu jwieġeb min is-sottomettija u l-Ministeru m'għandux jaqsam. Eja ngħidu li kien żball li kien hemm ittra mhux iffirmata, l-ewwel persuna li trid twieġeb hija l-kumpanija u mhux il-Ministru qal Pullicino. Għal din id-dikjarazzjoni l-ġurnalista sa jekk kien xogħol il-Ministeru li jimmarka nuqqasijiet, Gorg Pullicino wieġeb li le u qal li kellu jkun il-bord li jaġġudika il-kuntratt. Ifaċċjat bid-dikjerazzjoni li kien politikament responsabbli anke li jidher fir-ritratti ppreżenta dik magħrufa bħala letter of intent, Pullicino qal li hu jerfa' r-responsabbiltà. Iżda ma jġorx responsabbiltà għal din l-ittra li suppost kellha lan li turi li l-kumpanija Spanjola kellha biżżejjed kapital biex tidħol għall proġett. Hawn il-ġurnalist fakru li hu kien iġor ir-responsabbiltà politika u li din tfisser li jekk jiġri xi ħaġa taħt id-dekasteru tiegħu irid jerfa'ha. Hawn Pullicino qal li din ma kienitx xi ħaġa li kienet jagħmlu iżda il-Ministeru. B'hekk filwaqt li ċaħad ftit li xejn mill-fatti żvelati fl-aħħar jiem, Pullicino għażel li jiddefendi l-kuntratt u jwaħħal f'ħadd ieħor fejn l-affarijiet ma kinux ċari.